Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Aktar nies li fl-aħħar snin missew mad-droga sabu l-kuraġġ biex ifittxu l-għajnuna. Fil-fatt, fl-aħħar 4 snin, minn 700 persuna li kienu jaċċessaw is-servizzi tal-komunità tal-Aġenzija Nazzjonali SETA, is-sena l-oħra dawn iżdiedu għal 1100. L-istess fejn jitlu l-programmi residenzjali. Fl-2019 kien hemm 22 persuna jsegwu programm fil-komunità Santa Marija. Is-sena l-oħra dan in-numru tela għal 53. Dawn iċ-ċifri tajhomna d-direttur tal-operat tal-Aġenzija SETA Charles Sherry li tkellimna miegħu fid-dawl tar-Rapport Nazzjonali dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta li tnieda il-ġimgħa li għaddiet. Id-direttur tal-operat ta' SETA qalilna li dawk li attendu għas-servizzi tal-komunità jirċievu l-għajnuna li jkollhom bżonn sessjonijiet ma' professjonisti differenti fil-waqt li jkomplu bħajjithom normali fis-soċjetà. Iżda l-kura residenzjali hija differenti. Residential rehab ovvjament hija daqsxejn iktar impenjattiva għal fatt li inti għal sena u xarej, għax fil-każ tagħna l-programm tagħna il-duration tiegħu huwa ta' sena u xarej. Ħajkun qiegħed ġo residenza ma' komunità fejn aħna nsegwu l-konċett ta' therapeutic community fejn inti qed tirċievi t-terapija fil-waqt li qed tagħti u tieħu lura fil-kontest ta' komunità. U allura inti qed tgħix il-bogħod mill-familja, il-bogħod anke ħajkollok tieqaf temporanjament mill-impjieg tiegħek. Is-Sur Sherry spjega kif ħafna drabi id-deċiżjoni li persuna tidħol għal programm residenzjali tkun ibbażata fuq l-assessjar li jsir mill-professjonisti, iżda iktar minn kollox fuq ir-rieda tal-persuna. Jekk il-persuna tgħidilna isma' jiena ċirkostanzi tal-ħajja tiegħi ma jippermettulix li jiena nidħol f'residential rehab, mhix problema għax inti ħadd tieħu għajnuna xorta fil-waqt li tibqa' barra. Jekk il-persuna tgħidlek isma' jiena qiegħed f'diffikultajiet li qed jaffettwaw il-familja tiegħi, qed jaffettwaw l-impjieg tiegħi. Għandi bżonn inkun f'environment li huwa aktar contained u nidħol għal residential rehab. Imma ġifieri il-care plans tagħna dejjem huma mfassla fuq ir-rieda u l-motivazzjoni tal-individwu li jiġi biex jitlob l-għajnuna. Ir-Rapport Nazzjonali dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta juri li 80% min-nies li fittxew l-għajnuna l-vizzju ta' droga ġieli jużaw servizzi ta' trattament qabel, filwaqt li 20% bdew isegwu programm għall-ewwel darba. Charles Sherry għajjem punt importanti ħafna dwar ħsibijiet żbaljati li jeżistu hemm barra. Hemm barra isu hemm il-misconception inti tħalt għal x'tip ta' programm u ħriġt nadif. Fil-verità r-realtà ma titkellimx hekk. Min ikun għaddej minn xi tip jew oħra ta' addiction, aħna nafu li hija a relapsing condition. Jiġifieri hija normali fit-traġett ta' persuna li jkun qed jirkupra minn addiction li jkun hemm relapses at one point or another fil-ħajja tiegħu. Il-fatt li l-persuna min-naħa l-oħra qed tfittex l-għajnuna anke jekk għamlet it-tielet, ir-raba' l-5 programm huwa spunt tajjeb li juri li hemm awareness hemm barra li meta għandi diffikultà ħanfittex l-għajnuna. U tu li l-persuna mhix taqta' qalba. U appella biex kull min għandu l-vizzju ta' droga ma jibżax jagħmel l-ewwel pass u jfittex l-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk dejjem available, ġifieri aħna li ninkoraġġixxu lil persuna qatt ma taqta' qalba, tevita li tipprova ssolvi l-problemi waħedha, hemm ħafna support hemm barra professjonali illi ma jgħinx biss lill-individwu, ma jgħin anke lill-familjari tiegħu jew lis-significant others tiegħu biex flimkien insibu triq biex nameljoraw is-sitwazzjoni ta' dak li jkun fl-aħħar mill-aħħar. Min jixtieq jaċċessa s-servizzi tas-SETA jista' jċempel fuq in-numru 23885110 jew inkella jmur fl-uffiċċju tal-Aġenzija f'Santa Venera anki mingħajr appuntament.